Wara li fl-2020 Roberta Bella kien wieħed speċifikament riforma sħiħa fil-PBS, issa l-Prim Ministru qed ibiddel lil TVM, TVM2 u TVM.com.mt f'magna ta' propaganda qawwija li ddoq il-messaġġ tiegħu f'kulħin tal-ġurnata. Minn barra l-eluf kbar ta' euro mill-flus tan-nies li qed jonfoq fir-riklammi fuq il-medja soċjali u fuq l-istazzjonijiet televiżivi, il-Gvern ta' Roberta Bella qed iberbaq flus il-poplu wkoll f'ruxma ta' riklami ta' propaganda laburista fuq ix-xandir pubbliku, bl-iskuża tal-pandemija jew tal-budget jew bl-iskuża ta' proġetti ta' interess pubbliku. Dawn ir-riklami ta' propaganda laburista imżejnin filmati u wuċċuħ sbieħ mhux biss qed jintwerew broster f'kulħin tal-ġurnata, iżda saħansitra qed jiddominaw il-kwarta ta' qabel l-aħbarijiet, ir-riklami ta' nofs u ta' wara l-aħbarijiet u r-riklami waqt il-programm ewlieni ta' filgħaxija. Minn barra l-programmi ta' propaganda laburista f'ċerti ħnijiet tal-ġurnata, il-klikka ta' Roberta Bella trid li dawn jiġu komplimentati b'riklami ta' propaganda laburista maħsubin apposta biex inislu ċertu feel good factor fost l-elettorat Malti u dawn kollha huma mħallsin minn butna. Dan fil-waqt li fil-bulettin innifsu tas-sibt fil-għaxija, TVM kien dominat minn 58% ta' aħbarijiet marbuta mal-Gvern Laburista, fil-waqt li ebda ħin ma ngħata lill-Oppożizzjoni.